tasbu bis-swit il-qronfon kif tbatti x-xemx sajfija. Inselmulkom u nilqawkom għal programm ieħor ta' etimoloġija, il-programm fejn nozzu f'nisel il-kliem biex nifhmu aħjar l-istorja tiegħu. Fil-programm tal-lum se nibdew nitkellmu fuq il-kelma nida u nkomplu bl-espressjoni interessanti għandu l-faħam miblul. Għal dawk li bħali ma jiggaraxjawx il-karozza, mhux l-ewwel darba li malli jisbaħ isibuha mxarba b'ħafna qtar fuq il-windscreen jew miksija fwar. L-istess għal min għandu l-eliqi. Żgur li kemm il-darba ralu ċuħ tar-raba tiegħu miksija b'qatrit ċkejkna. Dan kollu minħabba n-nida li tifforma matul il-lejl u tiksi l-artijiet, it-toroq, il-karozzi, blega ħafifa ta' ilma. Qatt irrealizzajt li fil-Malti għandna kelmiet differenti li mhux biss jiddeskrivu oġġett sħun jew kiesaħ, iżda wkoll it-temperatura ta' bejniethom. Jekk nieħdu l-ilma, pereżempju, jekk ikun sħun, kapaċi tissapportih, iżda jekk ikun jaħraq, jaf jibda jdejqek. L-ilma mbagħad ma jkunx sopportabbli jekk ikun jali jew jismot. Min-naħa l-oħra imma, l-ilma jaf tkun tħobbu kiesaħ jew frisk, jekk pereżempju inkunu ninsabu fis-sajf u tixtieq tifriska ftit. Imma ma nimmaġinax li tkun tridu friżat jew inġazzat, għax imbagħad jaf ikun wisq biex ġismek jissapportih. It-triq tan-nofs m'hawnx prezza. L-aħjar ikun fietel, jiġifieri la sħun u lanqas kiesaħ ħafna. Fin-nofs. U xi ngħidu wkoll għall-kelma bieret. Ġieli berrittu xi platt soppa biex it-temperatura tiġi tajba għal ħalqek. Samuel Kutajjar għandu x'jgħidilna wkoll dwar il-kelma bieret fl-ewwel rokna tal-programm. Simili għal fietel u bieret, il-Malti ħaddan ukoll fi ħdanu il-kelma niedi li wkoll tinsab fi triq tan-nofs bejn l-inxufija u l-imxarrab. Nixtieq ukoll naqsam magħkom espressjoni li ltqajt magħha riċentement marbuta man-nida. Jekk taqa' n-nida lejlet Santa Luċija, il-qoton jitrabba bla dbatija. Ommijietna u missirijietna rridu jfissru li jekk tagħmel in-nida lejn nofs Diċembru, jew aħjar qrib 13 ta' Diċembru ġala darba hija l-festa ta' Santa Luċija, il-qoton jispiċċa jitrabba bla ebda sforz ta' xejn. U ġieli smajtu bl-espressjoni lanqas ix-xita ħdejn in-nida? Din tintuża meta żewġ affarijiet ma tista' qatt tħallathom flimkien, tant kemm m'għandhom x'jaqsmu xejn ma' xulxin. Tlaqna nisimgħu lil Samuel Kutajjar ikellimna dwar l-etimoloġija tal-kelma nida. Il-kelma nida ġejja mis-Semitiku, propjament bl-Arbi jgħidu nada, u tirrappreżenta dak il-qtar irqiq tal-ilma li nsibu ħafna drabi filgħodu, pereżempju fuq il-karozzi, fuq il-weraq, insomma fuq affarijiet li għandhom wiċċu li jkunu qegħdin ovvjament barra. In-nida tifforma normalment irid tkollok l-umdità għolja, it-temperatura ngħidu li tkun laħqet id-dew point, dew tirreferi għan-nida, u in-nida tifforma peress li l-arja kiesħa għandha potenzjal inqas mill-arja sħuna biex iżżomm l-ilma ġo fiha. Ġifieri meta l-arja tisħon, arja sħuna għandha potenzjal li żżomm l-ilma ġo fiha, allura hemmhekk ma jiffurmawx sħab jew nida tifhem, però meta mbagħad l-arja tiksaħ għax inti l-ġurnata meta tinżel ix-xemx tibda tibred u hawnhekk tidħol kelma oħra issa niddeskrivuha wkoll. Meta l-ġurnata tibred, dik l-arja sħuna li tkun akkumulat matul il-ġurnata taħrab fil-atmosfera, ġifieri tiġi radjata lura fl-atmosfera u allura l-uċuħ jibirdu, jiksħu. U hemmhekk jifforma l-ilma. Issa n-nida ngħidu aħna ġieli ngħidu taqa' n-nida, n-nida ma taqax bħal ma taqax xita, ġifieri n-nida tifforma, tkun il-preżenza tal-ilma fl-atmosfera li tifforma fuq l-uċuħ l-aktar li jiksħu, bħal pereżempju offert tal-metall bħal ngħidu aħna l-karozzi kif diġà semmejt. Issa ftit ilu semmejt li n-nida tifforma meta l-arja tkun birdet. Il-kelma tibret ġejja minn bart. Ngħidu pereżempju kiesaħ u bieret, jew pereżempju qed jibret l-ikel.
kelma biret jew tibred ġejja minn bart li mbagħad ovvjament nassoċjawh mal-kesħa. Appuntu l-kelma biret jew jibret hija meta inti oġġett qed jitlef isħana. Xi ħaġa interessanti wkoll aħna ġieli ngħidu pereżempju poġġejt fuq siġġu niedi jew kien hemm il-biċċa kienet nidja. Pereżempju biċċa tal-art jew pereżempju l-ħwejjeġ minn xurin u ngħidu għadhom nidjin. Il-kelma niedi, nidjin ġejja propju minn dil-kelma nida għax qed tiddeskrivi inti biha oġġett li huwa kemm xejn imxarrab, ma jkunx imxarrab qasra, ġifieri jkun niedi jkun dik id-daqsxejn żgħira mxarrab bħalma hija propju n-nida. In-nida meta inti pereżempju tkun qiegħed issuq fit-triq u tkun għamlet ħafna nida, tkun nidja, ma tkunx imxarba, ġifieri jkun hemm daqsxejn ilma ma mhux ħafna, ġifieri mill-kelma niedi qisu qed tiddeskrivi oġġett li huwa mxarrab imma mhux imxarrab qasra. U issa li rajna r-rabta bejn in-nida u l-aġġettiv niedi, nistgħu nitfgħu ħarsitna fuq l-espressjoni idjomatika għandu l-faħam miblul. Jekk inħarsu ftit fil-qrib lejn il-kelma miblul, naraw li ġejja mill-kelma bell. Jiġifieri meta xi ħadd jgħaddas xi ħaġa fil-likwidu u jerġa' jtellaħħa. Min jaf kemm il-darba billejna kemm xi biskuttell, krustina jew gallettina fit-te jew fil-kafè ma' xi biċċa kejk tal-larinċ. Simili għal dbill għandna l-kelma fettet. Minkejja s-similarità ta' bejniethom, normalment meta tfittet tkun qiegħed tarraq l-ikel kompletament. Ngħidu aħna taqbad biċċa ħobs li ddeffisa ġol għaljotta jew ġol brodu, b'konsegwenza li tixxarrab ħafna aktar milli sempliċiment tniżżilha ftit u ttellaħħa mill-ewwel. U xi ngħidu mbagħad għall-verb xappab? Tużawh l-aktar bit-tifsira ta' bell jew ta' fettet? Għalija l-verb xappab nassoċjah mal-abbundanza. Jiġifieri l-azzjoni li tagħmel tkun ħafna aktar imdewma minn meta tbill ftit u daqshekk. Infatti, hawn min ixappab ukoll ħafna sapun ġo xi barmil biex jimli ħrawa, jew ixappab skosterra mal-warrani ta' wliedu jew tan-neputijiet biex ma jixxawtux. Lura l-verb bell. Dal-verb nużawh ukoll meta ngħidu li se nbillu ftit griżmejna. Jiġifieri nixorbu ftit żgħira kemm naqtaw laċċ. B'tifsira aktar kiefra, xi ħadd li jħobbi bil subajħ ma trid xejn biex xi darba jew oħra jixxaħħam jew jieħu vantaġġ minnek. Infatti, tisma' lil min jgħid li t-tali ma jbilx subaw fl-ilma mbierek. F'dal każ, jista' jkun li tirreferi wkoll għal xi ħadd taż-żien u li ma jagħmilx nitfa' minn ħiltu biex jgħinek. Issa li ġejna aktar konxji tal-verb bell, x'taħsbu li t-tifsira jew l-etimoloġija tal-espressjoni għandu l-faħam miblul. Interessanti wkoll li l-ktieb tal-qwiel il-qawli qul jiddokumenta wkoll qwiel simili tal-espressjoni li Lawrence de Guara se jitkellem dwarha dalwaqt. Ħanaqsamhom magħkom. Min għandu l-faħam miblul jibża biss, jew min għandu l-faħam miblul kull xkumvata jaħsibha gremxul. Jiġifieri min ikollu t-tort qatt ma jgħix bil-kuxjenza kwieta u jaħseb ħażin f'kollox. Ħanajdu issa kelmtejn ħfief fuq xi espressjonijiet bil-kelma faħam, ħalli nkomplu ndaħlukom fl-ispirtu ta' din l-espressjoni. Iswed faħma ngħidu għal dak ix-xi ħadd jew xi ħaġa li tkun sewda ħafna. Jekk fis-sajf naħarqu xi biċċa laħma fuq il-barbecue, ngħidu li tkun saret faħma kompletament. Għal xi ħadd li jipprovoka lil ħaddieħor, ġieli tisma' lil min jgħid toqgħodx tagħtih il-faħam? Imxu issa nisimgħu lil Lawrence de Guara jagħtina aktar tarif etimoloġiku dwar l-espressjoni għandu l-faħam miblul u napprezzaw aktar minn fejn ġejja din l-espressjoni ħelwa. Mela, żgur li xi darba oħra smajna jew inkella użajna aħna stess l-idjoma għandu l-faħam miblul. Issa din l-idjoma nużawha biex niddeskrivu lil xi ħadd li qed iġibruħu b'mod skomdu jew inkella qed ikun evażiv. Allura aħna naħsbu li għandu xi ħaġa x'jaħbi. B'mod litterali għandu l-faħam miblul, tfisser għandu l-faħam imxarrab. Il-kelma miblul ġejja mill-erq BLL li t-tifsira prinċipali tiegħu hija l-idea ta' tixrib.
Fil-fatt naħseb dan il-verb li ktar nużaw meta nkunu madwar il-mejda tal-ikel għax aħna l-Maltin kif nafu nħobbu nbillu dik il-biskuttin jew il-krustina fil-kafè. Nkunu qed inxarbuh il-biskuttin qed nagħmlu ħniedi. Issa aħna nafu li jekk il-faħam ikun imxarrab ikun niedi da ma jkunx tajjeb biex tqabdu. Mela xi ħadd li għandu l-faħam miblul, il-faħam imxarrab, ma jħallikx tiċċekkjah. Dan jaħbih qalb ieħor ħalli jqarraq bik. Ovvjament ħajkun beżan li inti tinqabad li inti taqbdu li għandu l-faħam imxarrab u allura ħajġibruħu b'mod stramp jew inkella jħossu skomdu. Allura inti tajt forsi dan għandu xi ħaġa ħażina, għandu xi ħaġa x'jaħbi. Min fejn ġejja din l-idjoma? Hawnhekk għandna żewġ teoriji ewlenin. Issa aħna nafu li jekk il-faħam ikun imxarrab ma jkunx tajjeb biex tqabdu, mela xi ħadd li għandu l-faħam miblul, il-faħam imxarrab, dana ma jħallikx tiċċekkjah. Jaħbih qalb ieħor, inniexef, ħalli jqarraq bik. Din tfakkarni meta mmur nixtri l-frawli. Il-kaxxa fuq kollha l-frawli s-sabiħ u isfel kollha xi waħda jew tnejn insomma jaħbu jeli għax tkun hemm ħasra. Imma xi kultant min jagħmel hekk jinkexef waħdu għax ġibruħu b'mod stramp, jew inkella jkun skomdu x'jibża li ħajinqabad. X'inhi l-etimoloġija ta' din l-idjoma? Min fejn ġejja? Hawnhekk għandna żewġ teoriji ewlenin. L-ewwel waħda hi li meta fis-seklu 19 kien jitniżżel il-faħam minn fuq il-vapuri għal fuq ix-xatt, xi ftit faħmiet kienu jaqgħu fl-ilma fil-baħar. Allura l-burdnara kienu jgħozzu għalih u jtellawh. Issa min kien ibijaw kien jaħbih dejjem mal-faħam inniexef u ovvjament ma jħallikx tiċċekkja għax inkella jekk tinduna li għandu l-faħam imxarraħ mhux tajjeb mhux ħajaqbad inti ma tixtrieħx. Imma hemm it-teorija l-oħra li din l-idjoma setet daħlet fil-Malti mill-isqalli. Għaliex? Għax din l-idjoma tinstab anke f'isqallija, wieħed mid-djaletti sqallin, qiegħda Aviri u Kravuni Vanjatu. Esta din drawwa li jixxarrab il-faħam ġejja miż-żmien meta l-faħam kien jinbieħ blużin. In-negozjanti li kienu jibjaw il-faħam kienu jxarbuh biex jiżen iktar fil-pis. Kienu jkunu qegħdin jisirqu, ovvjament. Allura dejjem skomdi u mbeżza li se jinqabdu. U xi kultant l-imġiba tagħhom imbagħad kienet tikxifhom li jagħmlu dan il-ħażin. Jintasbu bis-swit il-ronfon kif tbatti x-xemx sajfija daqet moda l-Ave Marija tlet kittarri jintu